L-aħbar li l-preżentatur tal-Midja Laburista Carstanio Navarra ingħata impjieg ġdid mal-Awtorità tas-Saħħa u s-Sigurtà fuq il-post tax-xogħol għajmet rabja kbira fost il-ħaddiema li spiċċaw tkeċċew mill-Air Malta. Min mistoqsijiet parlamentari li għamel id-Deputat Nazzjonalista Ryan Kallus ħareġ li minn 577 ħaddiema tal-Air Malta li tkeċċew is-sena li għaddiet u li applikaw għall-iskema li offrilhom il-Gvern tlieta biss kellhom kuntratt definit u nataw l-istess kundizzjonijiet tal-impjegati permanenti. Bis-sid Shift News irrapporta li fil-każ ta' Carstanio Navarra saret eċċezzjoni mill-Ministru tal-Finanzi Clyde Caruana. Skont dan is-sit Stanio Navarra ma kienx intitolat għal din l-iskema, iżda suppost kellu jitkeċċa mill-Air Malta meta spiċċalu il-kuntratt, iżda minflok huwa ngħata impjieg mal-OHSA kif irrapporta dan l-istazzjon numru ta' ġimgħatilu. Dan fil-waqt li aktar minn 500 ħaddiem li kienu jaħdmu mal-Air Malta għadhom ma jafux se jiġri mill-futur tagħhom jew inkella qed jingħataw xogħol paga inqas milli kellhom qabel. Stanio Navarra kien ilu mill-2019 impjegat mal-Air Malta fid-Dipartiment tal-Komunikazzjoni. Bil-Ministru Laburista ta' dak iż-żmien responsabbli mill-Air Malta Konrad Mizzi kien għażel lil Stanio Navarra għal dan l-irwol waqt li baqa' ta' kuljum imexxi programm ta' propaganda politika fuq Super One. Dan l-impjieg kien qajjem kontroversja kbira inkluż fl-eqqel tal-COVID biex issa Carstanio Navarra spiċċa sappost ġdid mal-OHSA għalkemm ħadd ma jaf x'inhu eżatt xogħlu.